Filwaqt li l-Gvern kif kien wiegħed qabel l-elezzjoni rrid iżomm mal-budget li kien ippreżentat mill-amministrazzjoni preċedenti, fl-istess waqt il-Gvern rrid iżomm ukoll mal-obbligi li għandu mal-Unjoni Ewropea billi jassigura l-istabilità u l-kontinwità fil-politika finanzjarja u ekonomika tal-pajjiż. Hekk qal il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna meta kienet jieħu sehem fil-programm tar-radju Sibt il-Punt li jixxandar fuq One. Il-fatt li l-Unjoni Ewropea ma imponiċ miżuri minkejja li rakkomandat li Malta kellha segwi l-Excessive Deficit Procedure jixet il-fiduċja li l-istess Unjoni Ewropea għandha fit-tmexxija tal-Gvern preżenti. Fl-istess waqt dan il-fatt iġi fix-xejn l-attentati li saru minn esponenti tal-Oppożizzjoni sabiex jiskreditaw il-politika tal-Gvern li huwa determinat li jagħti priorità li tkabbir ekonomiku irrażżan l-ispejjeż u jniżżel id-deficit taħt it-3%. Il-Ministru Scicluna qal li meta beda jfassal l-aħħar budget kien sab li l-Ministru Tonio Fenek kien ikkommetta ruħu għal ħlasijiet li jew ma kinux maħsubin fil-budget li kien ħejja jew inkella illi ma kienx hemm fondi għalihom. Barra minn hekk kien hemm ukoll weddiet li saru lil diversi assoċjazzjonijiet u organizzazzjonijiet biex jingħataw donazzjonijiet mill-Fond tal-Kawżi Ġusti u li rriżulta li l-ħlasijiet ma kinux saru għal żmien twil minħabba li ma kienx hemm fondi biżżejjed. Il-Ministru fisser kif il-Gvern adotta politika illi tfittex is-soluzzjonijiet u mill-ewwel beda jaħseb kif dawn il-problemi ikkawżati minn nuqqas ta' ippjanar mill-Gvern Nazzjonalista jiġu indirizzati u tal-assigurazzjoni tal-Gvern preżenti li dawn il-ħlasijiet dovuti se jitħallsu lil dawn l-għaqdiet skont kif kien miftijem. Meta irrefera għal budget li jmiss, il-Ministru Scicluna qal illi il-Gvern kienet jaħseb sabiex ibiddel il-format kif jitħejja u eventwalment jiġi amministrat il-budget bil-priorità tal-Gvern tibqa' dejjem it-tkabbir ekonomiku.